Produzzjoni Ġawar Misjub and Operatic Banquet hija produzzjoni magħmula minn biċċiet differenti, minn opri differenti, minn kompożituri Maltin tal-opri differenti, però kompożituri li m'għadhomx magħna llum għandna mis-seklu 18 sas-seklu 20 bħala kompożituri. Opra li taqqat il-mużika, is-sfin, ir-reċtar u l-arti viżiva, opra b'differenza. Qed nitkellmu dwar Ġawar Misjub, an operatic banquet, spettaklu multidisciplinarju mibni fuq xogħlijiet differenti ta' kompożituri Maltin li m'għadhomx magħna llum. Kurjużi? Ejja naraw aktar. Malta għandna tradizzjoni twila ta' kompożituri tal-opera. Sfortunatament, dawn ix-xogħlijiet mużikali rari jiġu eżegwiti. U jiena ili newden fuq din u ġietni l-ispirazzjoni li ntellaw din il-biċċa tax-xogħol illi jkun fiha biċċiet differenti biex ikun bħala showcase, bħala vetrina biex nuru din il-mużika dawn it-teżori nazzjonali illi qegħdin fuq xkaffa jilqgħu it-trap, però il-mużika mhix noti fuq karta, hija ħoss. U allura dan huwa hopefully showcase biex il-qudiem daw ix-xogħlijiet jibdew jindaqqu iktar millum. Il-kompożituri huma Girolamo Abos, Francesco Xira, Giuseppe Arena, Nicolò Iżward, Giuseppe Camilleri, Anton Nani u Carmelo Pace. L-iktar ħaġa li tispikka hija l-ewwel nett illi din il-mużika jew qatt ma ndaqqet inkitbet mijiet ta' snin ilu u qatt ma ndaqqet jew inkella jekk indaqqet mhux fi żmien modern qed ngħidu ġifieri l-ebda biċċa mużika ma ndaqqet iktar riċenti minn 100 sena ilu. Allura hija mużika illi hija prattikament ġdida f'ċertu sens. Barra minn hekk l-iktar ħaġa li ħatolqot lill-udjenza hija l-mod kif ġew maqogħdin flimkien dawn il-biċċiet li ġejjin minn stejjer differenti. Din il-produzzjoni wieħed għandu jiġi jara jekk jinteressah il-wirt kulturali Malti, speċjalment wirt illi ma tantx nafu bih. Din il-produzzjoni hija wkoll proġett edukattiv fejn apparti li hemm professjonisti qed jaħdmu fil-produzzjoni, hemm ammont sostanzjali ma' 63 student mill-Kulleġġ Michel Anton Vassalli u mill-MVPA, l-Iskola Malta Visual Performing Arts, illi qegħdin jaħdmu id fit biex jitellaw din il-produzzjoni huwa parti mill-edukazzjoni tagħhom artistika. Ġawar Misjub and Operatic Banquet se ssir is-Sibt 27 ta' Mejju fit-8 ta' filgħaxija fl-Awditorium ta' Sant'Agata tar-Rabat.